Rocca Giovanni Paoluttini saftit ta' xhur ilu kienet vojta u mingħajr ebda faċilità. Din il-blokka llum hija faċilità aċċessibbli għal kulħadd biswali mamra b'servizzi moderni. Dan l-investiment qiegħed jitwettaq flimkien ma' numru ta' proġetti oħra li qed isiru fil-qasam tal-anzjani. Dan kollu twettaq b'investiment ta' 9 miljun euro. Din il-blokka issa ġiet mibdula faċilità moderna li se tilqa' fiha 144 anzjani. L-aktar innovazzjoni prominenti hija sala attrezzata b'faċilitajiet intiżi għal persuni li jbagħtu bid-demenzja. Din hija l-ewwel sala ta' dan it-tip f'pajjiżna. Id-demenzja hija kundizzjoni li hija qed tikber aktar ma jgħaddi żmien, hija fil-fatt ħadd isplodi bħala numri. M'hemmx kura speċifika għad-demenzja, allura l-kura li rridu nagħtu hija vera importanti biex ikun hemm kwalità ta' ħajja aħjar. Din is-sala l-bibien huma color-coded u allura jagħmlu aktar faċli għar-resident li jara fil-kamra tiegħu. Fuq barra tal-kmamar u maġenp is-sodda se jkun hemm ir-ritratt u l-isem tar-resident. Minnaqa l-oħra l-kmamar tal-banju se jkunu markati kemm b'kulur kif ukoll b'tabelli li jindikaw x'hemm fil-kamra. Id-dimenxja ta' taffettwa l-moħħ u jkollok problemi f'memorja, kif titgħallem, kif timmaniġġja l-ambjent tiegħek, kif tagħmel l-affarijiet tiegħek ta' kuljum u instab li meta jkollok ambjent li jkun iktar mamul ngħidulu dimenxja friendly, iktar il-kwalità ta' ħajja ta' dan nies ħad tkun ħafna aħjar. Meta kienet qed tiġi ddisinjata din il-blokka, ittieħdu diversi miżuri ambjentali. Huwa stmat li dawn il-miżuri kollha se jissarfu 64,000 euro anqas mill-konsum tal-elettriku. Fost dawn id-diversi insibu l-użu tal-ħġieġ doppju magħruf bħala double glazing. Twieq kbar biex jonqos il-bżonn ta' dawl artifiċjali fil-ħinijiet tax-xemx u sistema li permezz tagħha se jintuża l-ilma tax-xita kemm għat-tisqija kif ukoll attività nar f'każ ta' emerġenza. Xinu ma l-affarijiet li jagħmlu dan l-ambjent hekk iktar dementia friendly? L-użu ta' spazju. Iktar ma tagħmel ma tikkrea spazji ishom iktar id-dar kif niftehmu aħna, iktar il-pazjenti jħossuhom komdi. Tagħmel ċerta sinjali biex huma jaraw ikun jistgħu jiddistingwixxu iktar faċli pereżempju fejn huma l-bathrooms, fejn hu l-bedrooms. Tikkrea spazji kalmi, tikkrea spazji fejn huma jkun jistgħu jagħmlu l-attività u fejn jistgħu jagħmlu l-eżerċizzju. U affarijiet bħal da, iżomm pereżempju il-livell ta' ħsejjes ħafna iktar b'mod ħafna iktar kalm, ma jkunx ħafna ħsejjes, ma jkunx ħafna dwal. Basically ma jkunx hemm ħafna stimuli li huma iktar jistgħu jeċitawhom u jaggravaw il-kundizzjoni. Ħadna ħafna ħsieb fuq l-outside area, instab li l-eżerċizzju l-attività hija tagħmel ħafna ġi tan-nies li bagħthom id-dimensja. Għandhom outside area fejn umot sejf, m'hemmx il-pjanti li ġew pjantati huma mod huma sejf, ma x'jista' jkunu anke huma jista' jagħti każ li forsi jaqftaw xi biċċa pjanta u jikluha, so it's very importanti ħafna li ma jkunux valenużi u anke il-pazz li użajna fejn pazjent jista' joħroġ hemmhekk u m'hemmx periklu joħroġ fit-triq. Il-bathrooms huma hemm bathroom ma' kull sitt sodot u barra minn hekk mhix bathroom normali, hemm ċerti affarijiet magħha il-grab rails, it-toilet seat li użajna kuluri kontrastanti biex dak li jkun il-pazjent li jbagħtim id-dimenxja mill-ewwel ja fejn is-sink, fejn it-toilet, fejn il-toilet per se, użajna il-riċerka u rrit ukoll li l-iswed fuq l-isfal huwa huma jindunaw ħafna biha. Allura is-sinjali tat-toilets kollha użajnihom dak il-mod. Fost il-miżuri l-oħra li ttieħdu tagħmel isemmi wkoll li jintużaw bozzos energy saving, kif ukoll sistema li tnaqqas il-konsum tad-dawl għal livelli minimi. Permezz ta' dawn iż-żewġ miżuri l-konsum tad-dawl se jitnaqqas bi 80%. Għal din il-blokka wkoll kienet installata sistema ta' arja kkondizzjonata u anticipat li permezz ta' din is-sistema se jitnaqqas il-konsum tad-dawl b'madwar 25% oħra. Intużat ukoll sistema li tieħu ħsieb b'mod awtomatiku li tbaxxi u anke titfi d-dawl waħda meta fil-kmamar ikun hemm biżejjed dawl naturali jew inkella l-kmamar ma jkunux qegħdin jintużaw. Xi ħaġa
importanti li jkunu f'dal wordu speċjali wkoll hija l-kura li hija ta' importanza kardinali. Il-kura li ħadd ingħata dal wordu ħadd ingħata fuq prinċipju ta' person-centered care. Li again huwa hija l-filosofija li dan il-persuni li għandhom id-dimensja il-ħajja tagħhom tkun ħafna ħjar. L-istaff li ħajkun hawn ġa ġie magħżul u ġa għadu kif spiċċa ġimgħa ta' taħriġ, kollu l-istaff kollu, ġifier il-gradi kollha, li hija interessanti għax ġifda l-istaff ħajidħol filosofija waħda li ġifier il-pazjent ikun fiċ-ċentru tal-kura ħanagħtu każ. Bil-pazjent minnu, bil-familja tijaw, bil-gosti tijaw, bil-hobbies tijaw. Il-segretarjat parlamentari għall-anzjani u l-kura fil-komunità, meta wettaq dan il-proġett, żanf moħħu residenti li se jagħmlu użu minn din il-faċilità. Għalhekk kollox twettaq baqal kbir biex jiffaċilita ħajja ir-resident.